Mellissa l-moment mux tal-klim imma tal-deċizjonijiet. U l-personi kolla li għedin u fuq il-bankijiet tal-gvern iridu jiddeċiedu issa. U ssa jiddefendu l-Malta, jew ssa defendu l-kriminali. V-diskors konvinċenti fil-Parlament, il-kap tal-Partit Nazjonalista Adrian Delia Sosna, illi dokumenti tal-Pulizija juru li f'Novembru li għadda, il-kabinet tal-ex Prim-ministru Joseph Muscat kien informat illi negozjant Jorgen Fenek kellu evidenza fuq id-dil korrot tal-Montenegro. Tani fisser, kompla Adrian Delia, illi il-Prim-ministru Roberta Bela kien ilu jaf bil-kas tal-inqas 6 ure. Iġvi prim ministru meta kienet jitkellem u jajt li l-Polizja biex imur jinvestigaw. Kienet jitħabina u koll. f'Novembru kien jaff. Em ritratti Kien jem. Kien jaff. U meta tkellem u ddim il-poplu ġemal jaddit, għideb u il-poplu malti u għawċi id li jassaha saha illi il-miljoni tal-euro li għaddew għant il-Kumpanija 17 Black mill-proġett tal-Wind Farms fil-Montenegro u mill-bwiet tal-ħaddim. Għanna għvern illi mwix ħajati attenzjoni u interes il-problemi tadawk li juma zar, kli li juma ta' dawk li liktar jħteġilom fil soċetan Il-kap tal-Partit Nazjonalista Sosna illi fjannar Roberta Bela rebaħ l-elezzjoni ta' meċċej tal-Partit Laburista blajta illi marieċi kollu xjaqsam ma pattim xajtan. Izdan sista illi laffarijiet jidru li dan il-patt seħ xorta wahda għaliex l-aktar raġel korrotta l-2017 Joseph Muscat spiċċa konsulent tijaw id li jansista li prezentament għanna fitmun tal-pajis prim-ministru Ostaċ il ma jistax d deċizjonijiet meħtieġa Konrad Mitzi u Joseph Muscat għadhom jir-reprezentaw li ċittadini fil-parlament. U għanna prim-ministru idejħ marbutin Ostaċ għax ma jistax in-eħħijom. Il-kap tal-Partit Nazjonalista fakkar li l-membri parlamentari li juma ed-dinem sabiex iservu u mux ndow pajizom. Danu moment fejn il-Maltini u għawċin rridu jifmu il-li maħnixaw bħala partiti imma għedinaw biex inservu il-pajizna u istedinkom, ħarsu lej il-futur ta' pajizna ħarsu lej il-futur ta' tfaltana F'nofzdan il-diskors il-Prim-Ministru Robert Abela ħass il-li kellu jitlaq mil-kamra u jiefita id-debattitu